Il-qoffa Maltija hija b'saħħitha ħafna. Infatti fil-post fejn naħdmu għandi qoffa antikisma għandha kważi viċina 50 sena. Għada b'saħħitha sallum il-ġurnata minn kien ta' kollha ġifieri u għadek ġifieri jekk timliha b'xi affarijiet u hekk ġifieri għadha b'saħħitha li tiflaħ mhux tgħid pereżempju isma' di ħataqa' biċċa. Ġifieri għaliex inti s-sena jekk ix-xogħol ikun maħdum b'sena għalhekk inti għandek is-sena, irid ikollok is-sena x'inti jiena jekk lilek norik kif għandek tagħmel qoffa kapaċi tagħmilha. Imma mbagħad irid norik it-tattika kompleta. Jiġifieri ma naħbilek xejn fil-komma bħal speċi kif għandha ssir il-qoffa Maltija. Għax kapaċi ngħidlek isma' għamel qoffa il-handle tiġi barrani bħalma jagħmlu l-barranin u inti ma jkollokx qoffa b'saħħitha. Ħafna mill-barranin il-qiegħ tal-qoffa jagħmluh barrani. Jiġifieri l-ewwel jinħadem il-qiegħ u mbagħad idaħħlu l-frijaj biex wafqhom ħalli jkunu jitilgħu jaħdmu l-qoffa u jagħmlu l-għala. Il-qoffa Maltija l-qoffa Maltija qiegħda tibda mill-bidu, jiġifieri l-għala ħajkun kollox ħaġa waħda. Jiġifieri inti jekk nagħtu każ ħatabbiha ħafna l-qoffa Maltija, ħatibqa' f'idek il-qoffa Maltija biex il-qiegħ jiġi għaliha. Jekk il-qoffa ikollha l-qiegħ barrani, kapaċi inti jekk pereżempju tabbiha f'ċerti affarijiet li da, kapaċi l-qiegħ jinżillek għaliex ma jkunx isu inkulmat f'ħaġa waħda, ġifieri bil-handle kollox, bl-għalaq kollox. Dik hija waħda bil-partikolari tal-qoffa Maltija. Dar il-qasab tant kien parti mill-ħajja ta' kuljum li kien jintuża saħansitra biex ikejlu bih. Meta bniedem jgħidlek tul ta' qasba kien ifisser 6 piedi u 10 pulzieri u nofs. San Pawl ukoll jingħad li fl-istorja tiegħu ġib bżonn il-qasab meta kellhom iniżluh ġo bixkilla tal-qasab biex ħarbuh minn ġo ħabs meta kien arrestat. Il-qiegħ tal-qoffa mista tagħmlu bil-wieqfa, il-qiegħ tal-qoffa ħatamlu kważi rasek l-isfel bidejk ma saqajk, ġifieri qed taħdem. Biex tagħmel handwheel biex tagħmel qiegħ ta' qoffa pereżempju fi 10 pulzieri bista tagħmlu f'minuta għax inti mbagħad tkun trid tiġġannat u dawn l-affarijiet. Allura darek ta' qala. U dan qed ngħidu qoffa waħda wieħed. Ġieli llum il-ġurnata ma nagħmelix. Imma meta kont żgħir, ġieli pereżempju kont ngħid illum qiegħ ħfief biss. Nagħmel qiegħ ħfief biss. U kont nagħmel ġurnata nagħmel xi 24 qiegħ. Issa biex tagħmel 24 qiegħ il-ġurnata kollha l-għada. Orrajt kont għadni żgħir bħal speċi dbati mhux batbatix imma llum il-ġurnata mista tagħmelha. Tagħmel ġurnata tagħmel qiegħ biss għax qasqu. Mbagħad apparti għandek jiġifieri s-sena bħal meta ngħidu sena tal-bati anke biex tagħlaq il-qoffa. Inti meta tiġi biex tagħmel ngħidu aħna l-ħżiem dak li jkun isu ħabel u l-handle. Il-handle orajt ma jekk kollok qoffa kbira biex tagħmel l-ħżiem tagħha dbati għax inti għandek tlieta dejjem tmitt u mbagħad tispiċċa ġieli tispiċċa pereżempju bitbinverek ikun aqra 20 taħtimhom b'idek il-waħda u bl-oħra tibqa' għaddej bħal speċi tittamel ċertu saħħa u ċertu sforz għalihom għax inti tixxarra bil-qasab l-ewwel tqassam il-qasab, tfassal lila, tara bid-daqsi għax inti jkollok il-qisjien tal-virek sa tagħmel hekk. Timla l-qiegħ u mbagħad twafqu, timla l-qasab, tagħlaq tagħmel il-ħżiem ngħidulu dak li jkun isu ħabel mad-dawra u l-għalaq. Kien hawn domanda kbira għaliha. Għaliex ma kienx jeżisti l-plastik li hawn illum. Jekk pereżempju bidwi sa jkollu l-bija tiegħu, il-bija tkun qiegħda ġol b'xikel, jew ratal, jew ġonot kienu jgħidulhom, kull tip ta' frott u ħaxix, dak ukollu il-qoffa tiegħu partikolari. Allura kienu hawn domanda kbira għalihom. Apparti minn hekk kien hawn ukoll l-Ingliżi. L-Ingliżi kienu kollhom domanda wkoll għall-affarijiet tal-qasab. Pereżempju, daw il-Laundry baskets il-kbar fejn kienu jinġabru l-uniformijiet tas-soldati u tal-fizzjali biex imbagħad kienu jittieħdu laundry u jinħasslu. Daw il-Laundry baskets kienu jkunu kważi sekatara kaxxa kbira. Bil-biċċa kbira forsi tkun isu 5 piedi b'5 piedi. U tkun għolja isu 10 piedi, kien ikollha żewġ handles kbar u kienu jarfgħu kważi ġieli 2 min-nies u anke 4 min-nies. Kienet tkun mimlija, kienet tkun blatu wkoll jitfgħu
l-uniformijiet tal-fizzjali u tintbat Londri biex inħasslu. Jiġifieri kienu kollhom ħafna affarijiet. Kienu kun hawn mbagħad ukoll anke ħfief biex tinġabar l-alka tal-baħar. Qabel l-alka tal-baħar ma kienx tintrema. Kienu jużawha ġifieri għażwiemel u ħafna affarijiet. Allura kienu jitfgħu ġol ħfief kbar. Aħna ngħidulhom qaratal u meżiet. U peress li ma tkunx ġifieri tkun isab bil-toqob il-qoffa, allura jiskolla l-ilma u mbagħad jaħsluha mill-melħ u jitfgħuha taħt l-annimali għaw flok llum il-ġurnata jwadbu t-tibel. Meta wieħed jaħdem qoffa kien jibda billi jsallab biċċiet tal-qasab li jkun qata fi ħxuniet differenti u li jistgħu jitgħawġu mingħajr ma jinqasmu. Normalment is-salib li kien ikun fil-qiegħ tal-qoffa kien jinżamm mal-art bis-saqajn u l-imgħallem kien jibda jinseċ il-qasab mad-dawra sakemm jibda jifforma l-qoffa. Il-qoffa tidduna li antika hija għandek il-kulur tal-qasba. Meta l-qasba tkun friska, il-kulur tal-qasba jkun ċar. Jkun safrani lewn safrani ċara. Jekk il-qasba tkun għadha ma nixfitx, il-qasba tkun ħadranija. U mhux tajjeb taħdem il-qasab ħadrani, għaliex? Għaliex meta l-qasab ikun ħadrani dak ikun mimli bl-ilma. Issa meta jinxef u jsir safrani, allora l-qasba tirqaq. Allora inti mbagħad l-oġġett il-qoffa pereżempju nitkellmu fuq il-qoffa. Il-qoffa mbagħad tiġi qisha żvlugata għaliex tixrinkja kemm il-qasba u jibqa' lek dak l-ispazju bejn qasba oħra bħal speċi u tiġi jekk taqbada qoffa u tagħmilha hekk tiġi qisha żvlugata. Għandek ħafna affarijiet imbagħad kif tara qoffa li antika. Pereżempju fl-antik jiena niftakar meta jiġu biex jagħmlu l-qiegħ tal-qoffa biex tkun taf ta' min il-qoffa jagħmel xi sinjal ġo fiha. Pereżempju fil-qiegħ jew iddaħħal xi biċċa friga żejda jew tagħmel xi forma ta' salib tal-qoffa biex tkun żejda apparti biex ngħidu dik pereżempju tattali familja jew dik tattali bniedem għamel hekk. Biex inti anke inkisritlek illum il-ġurnata jekk ikollok prodott għandek l-isem tad-ditta. Qabel ma kienx hawn isem tad-ditti biex twaħħlu mal-qoffa, allura kienu kollhom ħafna sinjali. Anke l-mod kif kienu jitħallsu tal-qfif, niftakar li jaħfilu l-missieri jgħid kif kien jitħallas in-nannu. In-nannu ma kienx jaf jikteb, allura kien jaqbad biċċa virga u jekk inti pereżempju rasil kien jaqbad ma' dil-virga kien jagħmel isu disin li dak id-disin huwa assoċjat ma' rasil. Jekk jiena pereżempju Manuel jagħmel disin ieħor. Aw kien jitfgħu ġobot tal-ħalib miftuħ u meta jiġi biex iħallas pereżempju nagħtu każ inti ġejt ħadd il-qoffa u ma ħallax illum. Allura taħt dik id-disin li jagħmellek mal-qasba jagħmel sinjal li inti għandek ittieħ pereżempju xelin. Ħafna affarijiet pereżempju is-sinjal skont kif kien ikun. Jekk hux pereżempju jekk hu slant immejjel għandek ittieħ sixpence. Jekk kienu girfa żgħira għandek ittieħ 3 soldi. Kienet l-użu il-kitba tagħhom dak iż-żmien. Jiena kelli ħajra saċerdot. U bħal speċi mbagħad kien marat meta ġejt biex nibda l-istudji tiegħi. Kien marat missieri dak iż-żmien fejn jidħol mart ma kienx hawn dawk l-affarijiet li hawn illum il-ġurnata, aħna qegħdin nitkellmu fuq 48-50 sena ilu kważi. Allura kien jirrikjedi l-affarijiet ta' malajr biex takkwisthom tkun mod privat. Allura il-mod privat kien jesiġi li jkollok ħafna spejjeż kważi għal dak iż-żmien eżaġerati. U bħal speċi ifhem il-familja ħarġet ħafna flus u ifhem aħna ma fiex taħbi, ma konniex xi familja sinjura, kważi naqalawha u nikluha. Allura bħal speċi tiġi f'ċerti sitwazzjonijiet li sfortunatament tiġi darek mal-ħajt, tittażil. Jew sa nkompli jew nkella bħal speċi se ħaġġib il-familja f'pożizzjoni, allura ddeċidejt li nieqaf. Meta ġie biex jgħallimni s-sena tal-qoffa propja missieri, kien ġaqisu marit. Allura
killa urini kif nagħmel il-qiegħ tal-qoffa. U bħal speċi dejjem xaqt nitgħallem għas-senax, ifhem, veru jgħidu bin is-sena għandha nofsa, imma n-nofs liħor tkomplih. Allura ma kellix min jgħinni min inkomplih da sena u kelli xi qraba tiegħi bħal speċi minn dawn nistgħu ngħidulhom ma tantx kienu jħobbu juru x'jafu anke fis-sena tal-qasab stess. Allura waħħal ta' frażi li bħal speċi meta kont immur għandhom pereżempju għal xi ħaġa tax-xoq, xi ħaġa hekk, ma li kienu jarawni kienu jerħu kollox minn idejhom. Allura ġuvnot kont dik il-ħabta bħal speċi imma minn għandhom irrid nitgħallimha. U waħħal ta' frażi dik il-ħabta ġifieri kont qed nipprova biex nistudja l-qassis u hekk u kont mitla ħafna tas-seminarju. U wieħed minn daw il-qraba tiegħi kien jiġġennen meta semmilu l-Knisja. U għatlu ismatlu ħanamlu bażar is-seminarju. Għatlu u xtaqna, għatlu xi ħaġa, għatlu tal-qasab hekk għatlu da. Għatlu kuku tagħmlilna pereżempju tnejn tal-frawli, tnejn tax-xiri. U għalli bella le għalli nagħmlilkom hekk għatlu mbagħad tgħidilna x'għandna għatlu da għatlu biex le għalli nagħmlilkom. Infatti dawn l-affarijiet ta' makak li kont dawn l-affarijiet ma kinux għas-seminarju xejn, imma kienu waħda żammejta bħala kampjun u l-oħra ħattejta biex nara x-xogħol kif isir. U ma hemmhekk bdejt nitgħallem bħal speċi komplejt niżviluppa s-sena. La missierja li għafillu ma setax ikomplini għax kien marat u ma kienx sitwazzjoni li jgħinni. Kien għeni wkoll saċerdot, kont nqdejt bih ħatlu ismatlu hekk huma l-affarijiet għalli ħalli fidi għalli daw affarijiet għalli mhux se nisiru l-ħadd daqshekk, għalli mhux se weġġaw il-ħadd, għalli se nagħmilek ittra, għalli ta' ringrazzjament, għalli li rċevejna daw l-affarijiet, għalli bħal speċi għalli u apprezzajna għalli il-ġest ta' daw tal-qraba tiegħek. Il-qfief li kienu jinħadmu mill-qasab kien ikollhom ħafna forom differenti skont għal xiex ikunu ser jintużaw. Il-qoffa l-komuni dik li kienet tuża l-mara tad-dar għax-xiri kien ikollha maqbad minn naħa l-oħra u normalment din kienet tinġar fuq l-idejn. Qfief oħrajn kienu jintużaw mir-raħħala għal ġar tal-prodotti li kienu ikunu ħafna ikbar minn dawk normali. Ikollhom żewġ maqbad wieħed fuq kull naħa biex bekk ikunu jistgħu jinġarru aħjar min-nies. Il-qisim ta' dawn il-qfief kien ikun skont il-ħaxix li ser jinġar fihom. Eżempju, għal fraw li kien hemm offa partikolari. Min-naħa l-oħra jekk din tkun se ġġor fiha l-kaboċċi, din kienet tkun ta' daqs ħafna ikbar. Fiż-żmien kien hawn iżjed domanda isa battiet naqra issa. Imma għax issa daw l-aħħar żminijiet il-pitkalija kienu kollox plastiku hekk. Aw kienu kollox qasab, kien hemm ħafna domanda. Issa saru kollox plastik, dawk itneħħew b'xikel u hekk tal-pitkalija. Imma għall-portier għadha domanda. Jiddispjaċini ma narax minix nara futur għas-sena tal-qasab għaliex naqset ħafna. Jiena niftakar il-ħamrun kien hemm bosta ħwienet apparti li konna aħna fl-isqaq. Familji sħaħ, ġifieri uħud minnhom kienu jiġu minna mill-bot bħal speċi għexu mis-sena tal-qasab. Pereżempju, it-sijiet tiegħi uħud mis-sijiet tiegħi mis-sena tal-qasab għexu. Fief, portier tal-qasab u affarijiet hekk. Ġifieri rabbew familja mis-sena tal-qasab. Illum il-ġurnata ma trabbix familja mis-sena tal-qasab l-ewwel net id-domanda naqset. It-tieni net taw ħafna xogħol ta' barra ta' Ċajna, Taiwan u affarijiet hekk huwa lest. Darħilu bir-rispett kollu ġifieri parenza jkun fihom, mista jkun fih dik is-saħħa li għandha l-qoffa Maltija li tkun maħduma bl-idej. Imma mbagħad in-nies dik li tiddeċiedi bħal speċi inqdejt u lest. Qabel l-qoffa Maltija kienet tintuża ħafna. Jekk inti ħadd tmur tixtri tmur biha. Anki niftakar anki x-xebbiet imorru l-fabrika bil-qoffa. Bennejja pereżempju bil-qoffa, bit-termos, bil-biċċa tal-ħobs u bil-qoffa. Kienu jkunu fih għal tal-apposta kemm tesa' biċċa ħobs u termos u xi ftit frott. Speċi la kienet tkun goffa u laqas żgħira ħafna. Għaliex imbagħad wara kienet tintuża l-affarijiet oħrajn, pereżempju jew xi xirja żgħira, imma ġifieri kien hawn ħafna domanda għalihom dawn l-affarijiet. Illum il-ġurnata illum il-ġurnata
pennej, haversack jew basket u jħammorru. Biex jinħadmu n-nases tal-ħut, il-qasab kien jinqata fi ħjut irqaq ħafna. Dawn kienu jiffurmaw in-nassa bihom u mbagħad jintrabtu bil-lenza ma' xulxin. Ir-rabta kienet tkun kull fejn il-qasab isallab il-xulxin u għalhekk tifforma in-nassa tal-ħut. Il-kapaċità kbira ta' min jaħdem dawn in-nases u l-qfief kienet tispikka meta wieħed tara kif jifforma kemm in-nassa tal-ħut kif ukoll il-forma tal-qoffa. Issa apparti li aħna naħdmu il-qfief ukoll naħdem dak is-siġġijiet tal-qasab. Hemm żewġ kwalitajiet ta' qasab. Is-soda, dak is-siġġijiet li għal minnu naqra daqs sifleta jiftakharhom fil-knejjes, ngħidulhom tas-soda. Mbagħad hawn is-siġġijiet l-oħrajn, ngħidulhom tat-toqob aħna. Ikunu qishom forma ta' gradilja, dak ikun kollu xogħol maħdum bl-idej. Xogħol ta' paċenzja, ġifieri, u skont xogħol qed taħdem ukoll, għax jekk qed taħdem siġġu normali mod. Imma jekk tkun qed taħdem dar ta' Petruna ngħidulu aħna jkun qisu forma ta' bagun. Dak għandek ħafna ħsibijiet fihom, ġifieri kif ħa toħroġ veru id-disin tal-bagun. Għaliex toqgħod attent, ġifieri għax hekk tvarja toqba bħal speċi il-pattern titilfu kollu. Illum il-ġurnata hawn domanda għalihom, hawn ħafna pereżempju sufanijiet, pereżempju jinxtraw ħafna sufanijiet u pultruni u anke siġġijiet antiki mill-antikwarji jew mill-auctions. U l-biċċa kbira jkunu mqattajn. Allora ġibuhom biex nirrestawrawhom l-hom, ġifieri naħħulhom is-sit l-antik l-imqatta u nagħmluhom is-sit il-ġdid. Għandek ħaġa li hija importanti wkoll, jekk inti ħatibdel is-sit, ikollok is-sit u d-dar tal-qasab, ħatibdel banda waħda biss, għax il-biċċa kbira is-sit li li jitqatta. Il-qasba tkun antika mbagħad, il-qasba li ħaduża inti tkun ġdida, tkun safranija ħafna. U l-qasba li tkun għatfadallek mad-dar tkun antika, tkun blewn kannella. Allora mbagħad inti tittoqgħod tilab biż-żeba, bl-istejn biex kemm jista' jkun tħallih fuq l-istil antik, tqabbel il-kuluri ħalli isek ma bdil xejn. Bħala l-qofol tas-sena tal-qasab li iktar li jkun hemm domanda għaliha pereżempju, apparti l-qfief fl-antik kienet tkun hemm domanda dejjem matul is-sena kollha x'daqqa bidwi u daqqa ieħor. Imbagħad ikollok is-sena fejn tidħol il-purtier tal-qasab, daqqa il-qofol tiegħu jkun jibdilek minn Marzu għalli dak li jkun jibda jaħseb għas-sajf. Pereżempju jkollok lukandi jaħsbulek ħafna qabel, kważi ftit qabel il-miliet, titmur tuħu l-qisjien pereżempju fejn il-puls jew xi twieq u affarijiet hekk ħalli inti jkollok il-qisjien lesti diġà, ħalli mbagħad malli isu frar Marzu jġib il-qasab tibda taħdem. Mbagħad għandek la darba li tibda f'Marzu, għandek Marzu, April, Mejju, Ġunju, Lulju u Awwissu. Jiġifieri daka tkun għaddej, jiġifieri dejjem, kważi ħinijiet twal. Għandek ħafna xogħol biex tagħmel l-oġġett, tnaddaf, tqatta' taqsmu, timlih. Meta tmur iġġibu mill-għalqa, titabbih fuq it-trak, titħottu bit-trak, twaqfu. U sakemm tiġi biex taqbad taħdem lilu, jkun għadu aħdar ħafna, jkun tqil. Allura anke sakemm tniżżel fl-art biex taħdmu hekk, jkun naqra tqilu. Fi ħafna xogħol il-qasab. Aħna jkollna ċerti bdiewa li jkollhom patt magħna bħal speċi li l-qasab li jkollhom huma nixtru ħafna. Allura meta jgħaddi l-miliet u joqrob isu Jannar nofsi Jannar hekk, nibdew nċemplu l-xulxin bħal speċi jisma' nistgħu niġu naraw il-qasab għax inti il-qasab li taraħ għaliex jista' jkun li forsi il-qasab ma jinqatax kollu għaliex parti minnu jrid jibqa' l-qoħ fil-widin għall-għalieq. Allura ma tiġi dak li jkun pereżempju jaqtalek tal-antik, għax tal-antik ma jkunx tajjeb biex taħdmu mbagħad l-ewwel nett jibda jittebba. Jibda jsir isu vjola u gris. Allura dak ma jkunx tajjeb għal dawn l-affarijiet. Ikun tajjeb biss pereżempju biex jinqata' u jagħmluh il-qoħ f'xi ġonna u affarijiet hekk għax dak imur. Imma biex taħdmu purtieri tal-qasab għall-bibien, għall-galleriji u affarijiet hekk anke għall-qfief u hekk ma jkunx tajjeb. Il-qasba tkun ħażina, tkun qisha rigata ħafna, tkun mejta.
u anke tħossa jekk bidejk tafasa b'subajk tifqaħħa. Ma tkun qasba b'saħħitha, il-qasb is-sega ma taqtaħħa tittamel is-saħħa magħha. Inti tittażel il-qasba. Mela malli x-xogħol il-qasab jiġifieri jasal għandna il-workshop. Aħna rridu nażluh għax inti għandek qasab li jrid imur għall-purtieri, pereżempju tal-qasab. U għandek qasab u anki għall-purtieri, il-qasab tal-purtieri tara d-differenza x'jekk tkun purtiera żgħira tal-gallerija tkun il-parti ta' fuq tal-qasba. U jekk inti tagħmel purtiera ta' bieb, tittu l-parti t'isfel tal-qasba. U rrid ikollok ċerti daqsijiet, pereżempju, ma tistax tagħmel ċaqqa u purtiera b'qasab oħxon. Jkun qasab oħxon, pereżempju, meta tagħmel purtiera wiesa kważi xi 9 piedi. Għaliex peress li jkollok dak il-wiesa jrid tkun hemm is-saħħa. Issa meta tiġi għall-offa, il-offa wkoll, il-offa jekk inti tagħmel offa tax-xiri ngħidu aħna li tkun imdaqsa tax-xiri għall-antika, kif kienu jkunu l-antiki. Il-qasba la tkun ħoxna ħafna u laqqas irqiqa. U tkun nixfa ħalli inti meta tqassama tobdik. L-ewwel nett ma s-sikkina waqt li tkun qed tofroq għall-qasba ma tiżgijjalekx. U anke meta tiġi biex tqassam il-qasba, ma tistax taqbad il-qasba inti tajt mela di jrid inqassam u taqbad u tqassam. Il-qasba jkollha il-kannoli, ngħidulhom aħna kannol fuq kannol, u naħħa minnhom ikollha fejn ikollha t-sokk. Dik fejn ikun hemm it-sokk irid ikun qed ħares lejk. Ħalli bħal meta ngħidu aħna il-mastru taxxa ħajmel xi biċċa njama jew skont il-vina, jaħdem skont il-vina. Dik għalina t-sokk hija il-vina tal-qasba tagħna. Allora dik tkun tħares lejk, ħalli inti meta taqbad is-sikkin id-daqqa bis-sikkina fuq, tobdik mill-ewwel u anke s-sikkina ma tkorrikx. Għax inkella jekk tqassama kontra, kapaċi tiżgejjalek u biex tajr il-kappell ta' subajk bis-sikkina ma trid xejn, ġifri minn dak l-aspett toqgħod naqra waħda attent li ma tkorrix. Ġifri inti tittażel il-qasab skont sa tagħmel. Bħala familja, għadna jiena waħdi għadna naħdmu l-qasab. Purtieri tal-qasab, fif. Ifhem illum il-ġurnata peress li kbirna naqra ċertu xogħol ma għadniex pereżempju umbrellel. Ma għadniex nagħmluhom għax l-ewwel nett is-sena tal-qasab hija sena ta' tbatija wkoll, mhix xi sena ġifieri infatti waħda mill-problemi li dis-sena kważi ħad iqaf miegħi jew moħħti għaliex in-nepotijiet ma tantx iridu tbatija. Illum il-ġurnata mhix in-nepotijiet biss iż-żgħażagħ tal-lum bħal speċi ħafna minnhom nafsu l-buttuni tal-computers u hekk u ħammor. Is-sena tal-qasab hija sena jibsa, sena tal-batija. Saret iddejjaqni, kont nieħu pjaċir nagħmilha wkoll ma saret iddejjaqni li nġibhom fid-dritt bl-imqas. Għax ikun jien qribes, issa żmieni għaddej u fuqi. U għalkemm hija bħala sena sabiħa u tik sodisfazzjon imma tbati biex taħdimha.